Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu ħatkun ma'kom il-koll. Il-qajna s-sejħa ta' Ġesu u għedin hawnhekk biex bil-ferħ u bi gratitudni f'dan il-post għażiż id-dar ta' Marija, is-santwarju tal-Madonna ta' Pinu, niċċelebraw it-talba tal-Ewkaristija. Ejjew naqsmu l-kelma, ejjew nħallu l-ħobs tas-sema jinżel f'qalbna. Nibdew billi nitolbu maħfra min nuqqasijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox, lilkom ħuti ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-emin, billi ħallejt dmirijieti. ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-Mqazza Marija dejjem Verġni, l-Anġlu u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti itolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox. Jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Flimkien, glorja l-Alla fl-oli ta' smewiet. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuġġiek. Irroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla u Sultan tas-sema. Alla missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet ta' dinja il-qat talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek l-oli Ġesu Kristu ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nofru din il-quddisa għal benefatturi ħajjin u mejtin ta' dan is-santwarju. Niftakru f'dawk li qalulna biex nitolbu għalihom. Nitolbu. O Alla, int erġajt waqqaft dinja mġarfa, ibnek ċekkellilu nnifsu, imla l-poplu tiegħek ferħ qaddis, wati għena bla tmiem lil dawk li inti ħlist mill-jasar ta' dnub, bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Ifirħu lil Ġerusalem, tennew bija, intom il-koll ħbib tagħha. Aqbżu bil-ferħ, intom il-koll li qsamtu swit il-qalb magħha. Hekk intom terdow u tiġbow minn sider il-faraġġ tagħha. Terdow u titaxqu mis-sider mimli tagħha. Għaliex dan jgħid il-mulej, arani se nifrex fuqha is-sliem bħal xmara u bħal xmara tfur il-ġid tal-ġnus. U intom terdow u fuq id-dirajn tintrefgħu u jżelu bikom fuq l-arkubtejn. Bħalma qom tfarraġġ lil-bina, hekk jiena nfarraġġ lilkom u f'Ġerusalem titfarġu. Taraw u tifraħ qalbkom u għadamkom bħal ħaxix iħaddar u jarfu fil-qaddejja tiegħu qiegħ il-mulej, il-kelma tal-mulej. San responsorjali ngħidu flimkien għajtu bil-ferħ lill-Alla, għajtu bil-ferħ lill-Alla. Għajtu bil-ferħ lill-Alla, bnedmin tad-dinja kollha, għannu s-sebħ ta' ismu, xandru s-sebħ u t-tifjir tiegħu,
ejdu lill-Alla, kemm tal-biża' femilek ngħidu flimkien għajtu bil-ferħ lill-Alla. L-art kollha tagħtik qima, tgħannilek u tgħanni lill-ismek. Ejjew waraw l-emejjel ta' Alla, tal-biża' femilu fost il-bnedmin ngħidu flimkien għajtu bil-ferħ lill-Alla. Biddel il-baħar fart niexfa, għaddew bil-mixi minn nofs ix-xmara, għalhekk nifirħu bih u wisaltan bil-kobor tiegħu għal dejjem ngħidu flimkien għajtu bil-ferħ lill-Alla. Ejjew isimgħu u ngħidilkom intom il-koll li tibżgħu minn Alla, ngħidilkom x'għamel miegħi. Imbirek Alla li ma warrabx it-talba tiegħi, ma warrabx minn fuqi it-tjieba tiegħu ngħidu flimkien għajtu bil-ferħ lill-Alla. Eluq tal-ittra ta' San Paolo Apostolu l-Galatin, Ħuti. Ngħid għalija ma jkun qatt li niftaħar jekk mhux bis-salib ta' Sidna Ġesu Kristu, li bih id-dinja jimsalba għalija u jiena għad-dinja. Għaliex biċ-ċirkonċiżjoni jew mingħajra xejn ma hemm ta' siwi li fil-ħolqien ġdid. U dawk kollha li jimxu fuq din ir-regola Islem u l-ħniena fuqhom u wkoll fuq Iżrael ta' Alla. Millum il-qudiem ħadd ma għandu jħabbatni iżjed jien inġib f'ġismi il-marki ta' Kristu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom Ħuti. Amen. Il-kelma tal-mulej nroddu ħajr il-Alla. Jekk jogħġobkom inqumu bil-wifqa. Alleluja, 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 alleluja. Ħalli s-slem ta' Kristu jsaltan fi qlubkom, ħalli l-kelma ta' Kristu tagħmmar sħiħa fikom. Il-mulej ma'kom, qari mill-Vanġelu skont San Luqa. F'dak iż-żmien il-mulej għażel 72 oħra u bagħathom tnejn qablu f'kull belt u post fejn kien se jmur u qalilhom il-ħsad huwa kbir, ħaddiema ftit. Itolbu mela il-sit il-ħsad jibgħat ħaddiema għal-ħsad tiegħu. Morru, araw, qed nibgħatkom bħal ħrief qalb lil pup. Teħdux magħkom la but, la ħorġa u lanqas rieq, u fit-triq issellmu lil ħadd. Fid-dar fejn tidħlu, l-ewwel għidu islim lil did-dar, u jekk fija jkun hemm min iħobb islim, jistrieħ islim tagħkom fuqu. Jekk le, it-tislima tagħkom terġa' lura għandkom. Ibqgħu għand dik il-familja u kulu u jxorbu milli jkollhom huma, għax il-ħaddiem ħaqqu ħlasu. Toqgħodux idduru minn għand familja għall-oħra. F'kull belt li fiha tmorru u jilqgħukom, kulu dak li qegħdulkom qudiemkom u fejqu l-morda. Lin-nies jgħidulhom is-saltna talla waslitilkom. Imma l-belt li fiha tidħlu u ma jilqgħukomx, oħorġu fil-pjazzezz tagħha wejdu sat-trapp ta' beltkom infarfru minn ma' riġlejna u nħalluh għalikom. Imma kunu għafu dan, is-saltna talla waslet. Ngħidilkom li dak il-jum ikun eħfef għal Sodoma u għal Gomorra milli għal dik il-belt. 72 reġgħu lura ferħana jgħidu, mulej,
Ix-xjaten ukoll joqogħdu għalina minħabba f'ismek u qalilhom iva, is-seta li tirfsu fuq is-sriep u skorpjuni u li telbu kull qawwa tal-għadu u ebda ħsara ma jagħmlulkom. Madankollu mhux b'dan ifirħu? Ifirħu li l-ispirti joqogħdu għalikom. Ifirħu wkoll li jisimkom miktub fis-smawiet. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Normalment kitmu f'xi uffiċċju ma jgħidulek x'jismek, importanti li tgħid x'inhu l-ID card tiegħek, ittihom in-numru. Għal Alla tagħna kif indunajtu fil-Vanġelu tal-lum, l-isem tiegħek, l-istorja tiegħek bis-sabiħ u l-ikraħ hija importanti. Fil-fatt il-Vanġelu jispiċċa biex għandkom tifirħu. Li l-ispirtu l-ħżina, l-ispirti l-ħżina joqogħdu għalikom, jgħidilna ifirħu li jisimkom, il-ġrajja tagħkom, l-istorja tagħkom miktuba, l-isem tagħkom miktub fil-ktib tal-ħajja, fil-ktib tas-sema. Jiġifieri intom prezzjużi u Alla tagħna ma jrid lil ħadd minna jiddispra, jaqta' qalbu jew jintilef. Ħammorru bil-mod tal-Vanġelu tal-lum. L-ewwel li se tisimgħu in-numri, imma tafu li fil-Vanġelu kull numru għandu simbolu. F'dak iż-żmien il-mulej għażel 72. Forsi ġa smajtu bin-numru 12 li huwa 12 l-Apostlu li ġej mit-12 il-tribù, is-sezzjoni marbuta ma' Iżrael, u issa 12 l-Apostlu biex bnejna din il-Knisja li ngħidula apostolika, kif se ngħidu fil-kredu, Knisja waħda, qaddisa, kattolika, universali jfisser, u apostolika, mibnija fuq it-tagħlim tal-apostli li għaddewlna l-apostli. Interessanti li meta qed jikteb San Luqa in-numru 72 għalih u li l-meq qed jikteb ifisser illi għaw 72 pajjiż fl-univers kollu. Għalih in-numru 72 ifisser li Ġesu qed jibgħat kif qed jibgħat il-lejla lilna għand nies oħrajn, u dan in-numru mibni fuq 12 tagħlim tal-Apostlu, 12 l-Apostlu, juri li Ġesu jrid li l-imħabba tiegħu ma teskludi lil ħadd, imma li tilħaq lil kulħadd. Għax il-qalb tiegħek hija qalb prezzjuża. U għalhekk fl-aħħar jgħid itolbu mela l-sit il-ħsad biex jibgħat ħaddiema għall-ħsad tiegħu. L-ewwel nett jagħtina rimedju. Fejn qed taqtgħu qalbkom itolbu. Aħna nistgħu ngħidu ara dik il-parroċċa qed tagħlaq, dak il-kunvent qed jagħlaq, dik il-Knisja m'għadhomx imorru. Hekk jista' jkun li ngħaddu minn din l-esperjenza u ngħidu m'għadx fadal vokazzjonijiet u m'għadx fadal saċerdoti u m'għadx fadal miż-żewġin. Nistgħu ngħaddu minn din l-esperjenza. Iwa, imma jtina rimedju wieħed. Itolbu. Itolbu. Għaliex? Għax aħna rridu nġibu n-nies lejn Kristu, għax aħna le. Itolbu biex tindunaw li hemm il-frott għal-ħsad. Il-ħsad huwa kbir, jiġifieri ma jiddependix minna biss dak li qed jiġri madwarna u ġewwa fina. Prinċipalment jiddependi mill-qawwa talla kif taħdem fl-umanità.
u kif taħdem fik u fil-bniedem. U allura aħna msejħin biex niġbru l-frott. Għax ikabbar Alla. Tgħidli għax ibni, għax marti, għax żewġi, għax hemmhekk. Ħbib tiegħi ħarsu, itolbu l-sit il-ħsad biex jibgħat ħaddiema lilu u lilek kullimkien, u jekk toqgħodu attenti fi żmien 24 sija biex ngħidilkom, int se tiltaqa' ma' realtà li biha trid tagħmel il-ġid. Tinduna bil-frott li hemm fil-qalb ta' ħaddieħor, forsi ta' ibnek, ta' martek, ta' żewġek, ta' xi ħadd li ċempillek jew batlek SMS, batlek message u qed jitlob ftit support għax għandna l-mart id-dar, għax għaddejjin minn dil problema. Ejjew inkomplu l-Ewkaristija llejla. Ekku nindunaw illi Ġesu qed jażel 72 wara li jażel 12 u f'dak in-numru hemm int. Int biex tinduna li int maħbuba minn Alla, u int biex tinduna li int ukoll apostlu, disċiplu, jiġifieri li jien għax mammet, għax mamda, irrid inxammar biex ninduna bil-frott li hemm fil-qalb tal-umanità. Jista' jkun ibnek, żewġek, martek, realtà, dak il-marit, dik il-marida. Ħudu tapinu. Ħudu dal-post. Normalment il-knejjes li hawn ġo Malta u ħafna minnhom anke fid-dinja jażluhom in-nies il-post fejn ħajjibnew. Hawnhekk għażlitu l-Madonna. U għażlet nies sempliċi li jitkellmu blawċi, li jifhmu l-lingwa Maltija, li ma kienux xi nies ta' ħafna skola, ħudu l-Franġisk, Portelli, u ħudu l-Karmni. U l-Madonna nqdiet bihom biex marru waslu l-messaġġ tagħha. Kienu nies importanti quddiem Alla kif int importanti int ukoll. U bħalma l-Madonna għażlet il-Karmela Grima u l-Franġisk, qed tagħżel ukoll lilna li ħafna drabi niġu hawnhekk biex imbagħad immorru. Qalb 72. Mhux easy. Ħrief qalb lill-Pop. Ibiċċruk hemm barra. Mhux faċli twassal il-Kristu. Toqgħodux issellmu, titkellmu, tgħidu, għaliex qed jgħid hekk? Għax aħna ninfixlu. L-aljenazzjoni għalfejn qiegħed hawn fid-dinja jien. Għalfejn qiegħed f'dil-familja. Għalfejn qiegħed f'dil-realtà. X'irid Ġesu minni? Hekk setgħu jgħidu Karmela Grima u Franġisk Portelli biex minn da s-santwarju ħareġ dal-messaġġ li wasal ma' 72 għax hawnhekk jiġu nies mid-dinja kollha, min jemmen u min ma jemmenx, min tar-reliġjon tagħna u min mhux, min hu żgħir u min hu kbir, min jiflaħ jiġi u min iridu jwassluh, min fil-grazzja u min midneb, imma kollha jgħidu ħaġa waħda: ħassejt il-paċi. Jiena nemmen f'Alla wieħed, il-Missier li jista' kollox, ħalaq is-sema u l-ard. Dak kollu li jidher, dak li ma jidirx. Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini Alla. Imnissel mill-Missier qabel u f'kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl. Alla veru minn Alla veru. Imnissel li mhux magħmul natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin għall-fidwa tagħna. Ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Sant sar bniedem, salbuh għalina. Mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza, tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. Għandu jerġa' jiġi fil-glorja jagħmelha mill-ħajjin u l-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem, l-Ispirtu Santu mulej li jagħti ħajja li ġej mill-Missier u mill-liben
li jum mweġġa fl-imkien mal-missier u mal-iben u li tkellem f'hom il-profeti. Knisja waħda qaddisa kattolika apostolika, nistqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet, nistenna qawma mill-imwiet u ħajja żmien li ġej. Amen. Ejjew issa nitolbu l-Ispirtu Qaddis mhux biss biex jibatna, imma biex mill-qalb tagħna jibgħat dan it-talb. Nitolbuk għall-Papa il-Jun 14 f'din is-sena ta' ġublew biex nifirħu bil-frott qawwa tal-Ispirtu Santu, il-frott tar-Redentur li taħajtu għal kull wieħed u waħda minna. Nitolbu ismana. Illum ġew ħafna nies fosthom il-marit ġie l-midneb u ġie min qiegħed bin-nuqqas ta' saħħa. U intu wkoll ġejt hawnhekk titlob il-Madonna għax taf il xi ħadd. Għandek f'moħħok u f'qalbek lil xi ħadd tal min titlob. Madonna, irresqulek it-talb tagħna biex tippreżentah lil Ġesu. Nitolbu ismana il-paċi hekk f'dawk il-familji fejn hemm lejja, hemm l-istress jew l-ansjetà, fejn hemm il-problemi jew problemi anke finanzjarji. Hekk nitolbu lil Madonna għal min hu marit u se jagħmel xi operazzjoni jew qed jieħu l-kimoterapija. Għal dak ir-raġel li jgħid li baqali 6 ġimgħat biss ħajja Fader. Tlob għalija. Tolbu għal dik it-tarbija marida u t-trabi u nitolbu għal kull wieħed u waħda minna. Tolbu għal min m'għandux min jitlob għalih. Resqu t-talb tagħna minn idejn Marija u bil-qalb ngħidula Qaddisa Marija Omma. Il-qadan il-ħosni, il-qada l-imbi, il-qadi l-ġurnata, l-offerta tijek, l-offerta tana, il-ħajja l-offerta tagħna, il-ħajja tiegħek, il-ħajja tagħna. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla missier li jista' kollox. Di l-offerta mulej nikkonsagrawa li l-ismek, nitolbuk li jassaffina u tatina l-għajnuna biex min jum għall-ieħor namlu opri li jixirqu għal-ħajja tas-sema bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfo qlubna l-fuq. Zuħajl il-mulej Alla tagħna. Sewa xieraq mulej tajjeb taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bibnek l-Aziz Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih inta għamilt kollox u battulna bħala Salvaturu feddej, magħmul bniedem mill-Ispiritu Santu u mwieled minn Marja Verġni. U għattem rida tiegħek billi fetaħ idejh fuq is-salib. Fil-passjoni tiegħu ried li jifdil kull wieħed u waħda minna biex ngħixu flimkien fil-paċi u naslu għallena dejjem. Għalhekk ninaqdu mal-anġli, il-qaddisin, il-ħbieb li għandna fil-ġenna u flimkien magħhom bil-qalb intennulek Qaddis.
Qaddis tas-sew int mulej intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem id-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien ser jingħataw mir-rajħi bati għall-ħobs, raddi l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekku kol wara lik laħal kalċi reġa' raddi l-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal: ħudu u xorbu minnu il-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jixxerret għalikom għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi jinħabbru, inxandru bil-ferħ u nistennewk. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu. Nofrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, irroddulek ħajr. Int oġbok tilqana un qudiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana qed nitolbu biex l-Ispirtu Santu jaqadna ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-demm ta' Kristu mulej. Ftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba mal-Papa Ljun, l-Isqof Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek ħenna għalina l-koll nitolbu, kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, San Giusepp, l-Apostli, San George Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-din jagħmel illi magħhom infaħruk, insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġih kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ħbibti hawnhekk għandna l-Ġesu. Namlu l-qalb, intennu t-talba tas-salvazzjoni tagħna, missierna. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Ħal ma naħfru minnu ħati għallu. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina t-tiba tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħilsa dejjem midnub, imħarsa minn kull xorta ta' nkwiet, aħna nistennew nittamaw lena il-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu dak li qed l-Apostli qed tgħidu lilna. Nħallilkom islim, natikom islim tiegħi, tħarix lejn nubietna. Ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, rappreżentata f'dawn il-familji. Għatija islim, għatija laqda li jintrid fija, għax inti tgħix is-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja nibqgħu bil-wifqa jekk joġobkom sal-ħin ta' tqarbejn.
Dan hu l-ħaruf Talla. Dan hu li neħħi d-nubiet tad-dinja ħenjin dawk mistiedna għal dilikla tal-ħaruf. Mulej mistoqli.
jew ngħidu grazzi mill-qalb lil Ġesu permezz ta' Omna Marija. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu, irċevejna mulej id-doni tiegħek, nitolbuk biex dejjem tatina id-doni meħtieġa għas-salvazzjoni tagħna u li qatt ma nieqfu infaħruk bi Kristu Sidna. Kif tafu l-Madonna minn dan il-kwadru lil Karmela Grima qaltilha ejt lin-nies jgħidu 3 Ave Marijiet ħalli jiftakru kemm il-ġisem tiegħi dam mitfun fil-qabar 3 ijiem. Hija t-tama tal-ħajja tagħna li lilna anke mill-mewt. U għalhekk ħanejdu 3 Ave Marijiet għall-intenzjonijiet tagħkom. Imbagħad jekk hemm min għandu xi tarbija għal preżentazzjoni jew jixtieq jgħid grazzi partikolari l-Madonna jew tixtiequ titolbu għal xi ħadd, se nidħlu fil-kappella żgħira f'riġlejn il-kwadru biex nagħmlu għal ftit mumenti talba partikolari. Wara l-qudies tkun tistgħu tidħlu bil-mod fil-kappella. Il-mulej magħkom, jiberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispiritu Santu. Slim għalik Marija, il-grazzja mlija, il-mulej miegħek, inti fost in-nisa u kbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, il-grazzja mlija, il-mulej miegħek, inti fost in-nisa u kbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalt fid-dinja mingħajr teba, nsellmula flimkien vuċi waħda, Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru fil-paċi ta' Kristu.